Mara, nieqsa. Sabet għanajdlek il-pompja. Fa seddum tamlu dan iż-żejt. Inta jagħmlu int. Xkull waħda wkoll. Ħallasna dawk il-flus kollha dak is-service neqsa miż-żejt. U l-brejkiet importanti, pompja. U vejsa ħaffe fassar il-ħin, issilu sija li ġiet tabib miskin għanna. M'għandekx għalfejn tinkweta ruħek. Alla jbirek illum tidher tajba ħafna. Issa għamel kuraġġ, ħalli meta tmullu tkun f'saħħtek sew. Ma ċempillekx. Iva, ma kieku taf kemm instama nkwetat. Bil-kemm felaħ jitkellem. Imma jekk rid jassisti lil xi ħadd f'ħabta x'rittu jagħmel. Nissa qed nitħasseb li ġara xi ħaġa lilu. La kelmek, ma ġralu xejn. Misa, ilu ħafna li ħareġ xi ħassra. L-aktar jekk minħabad jinsab gravi. Issa ħalli morna titaqqa' lill-Anna. Jien kif ma smajt xejn għid. Forsi marret għajnejk bik. Lili, ma tajtnix pilloli? No, saltatni, fi għamiltum? Ivattawar forsi waqgħu fuq wara. Ma jidir xejn. Ikolli ngħid waqgħulek meta tajt iż-żejt il-magna. Possibbli. U nagħmilhom taħt man-nara. Imma li xiġru li nitaw l-affarijiet. Għax int qatt mit-moħħok dak li tkun qed tagħmel. Mela mmorru U issa mhux ta' xejn qed fittixhom min jaf kemm għaddew karozzi minn fuqhom mill-ewwel law. Jafrok toqgħod tlabla toħroġ minn hemm u toqgħod fittxhom ma jgħid. Ħalli kieku ma tarahomx in se narahom jien. Żewġ pari għajnejha ħija kompar. Kollu sew ħanik kuntenta kun oħroġ. Daw x'inhuma? Xiex? Il-pilloli. Fejn kienu? Qed ngħidlek fejn kienu. Taħt patattek. U laqas tinduna. Ara ximxi suq, għax min jaffanna kemm ilha tistennihom daw il-pilloli. Naħseb aħjar noħodhom jien dawk il-pilloli għax jekk lil-nanna niżlet l-pressjoni li talaqtli. Bo, stembat kif inti. Roni. No, tinkwetax forni. Roni, hemm min jieħu ħsieb u s-sinti hu ħsieb tiegħek li nafsa, Le bebe. Il-tarbija. Qawwija u sħiħa tinkwetax. Salvata t-tarbija. Issa striħ ftit, mur orqod. Striħ ftit. Għaxxejlu, Johnny, għaxxejlu. Nħaris ma kontu xitto, kiku min jabsar minnu roħibni. Ma nixbax nirringrazzjakom li tkamlilek u kamlilek. Ħallik mill-ringrazzjamenti. Ma durak, fej baħad kem seddu, la tiġi naħtaba waħda mill-kbar.
imma ħadna xejn kmieni għabros biex tidħol. Naqlu. Jinsana, baddi ringrazzjakom għajt. Xej, ruħi. Kull ma minna kien dmirna. Mux għalek għedin il-ġirien. Sewa għed tajtri. Għandek tajt din il-kważi traċedja li kien sejkonna. Raġa tamlitna ħbib. Ringrazzjakom il-ġdid. Jalla li l-ġriet ikun kollu bħal tana. Tixri babbar mill-ilma ċaros kollu. Li tkompli maħħa, il-għal fuq jien. Ciao Dorti. Ma, reġaw qed jiġġieldu. Min qed jiġġieled ruħi. Is-Suwed fl-Afrika ma. Ejja law ta' sortija. Jista' jkun għandna. Erda. Naqra ma kien l-istorja tinkitab illum. Storja. Mela, ġoni naqra ma milliex. Naqra ma waqax minn fuq il-bejt għal-isfel. Nala kont jien li salvajtu. Ummu taħas ħażin daqsix, skina. Dik jom. U sara aħna morna t-tabib, taħ morna nġibu l-pilloli. Tabib għalla biex tobqa fis-sodda ma madriċ. Santa dan kien jonqos. Tera xi ħaġa tinsal. Se jisamel kuraġġ għandna. Issa spiċċa kollox buċċil-ġid u ġoni reġa' qiegħed magħna m'għandu xejn. Iva veru rid. Imma qadajjien ħatta. Il-Pulizija Maltija wkoll qed iżomm żewġ Maltin u żewġ Niġerjani. Issa li għadġajna ħbib, nixtiqkom tiġu għabda. U namlilkom mikil. Li sar il-lejla fil-limiti tal-imdina. Dun sar. Li issa Tafx kien se jiġri. U din konsegwenza. Ġex ta' kont ikkannajt għandna ruħ. Li kienu fil-karozza u li tieħdu wkoll l-isptar. Il-ġuvni Ronika Miller jinsab fil-periklu. Ġoni jitfi television. Waqt li tfajla Rose Balzan minn. Ġoni jitfi television. Ma, Rose, ma. F'kondizzjoni gravi. Rose. Rose, ma. Il-bulletin biktar Rose. dawk li huma ħbarijiet ta' barra. Manda xejn. Għadni kemm kont ħdejja, manda xejn. Manda xejn, assigurak. Tinsab tajba. Ksur biss. Irtimur nara. Għanni nara. Irtimur għadeja. Terġa' semmi li jfissa. Ivissa. Stiqba sejrek ma missirek. Bżiet għal minn kwiet madwarna. Tkabbax tijak u koll. Dori tijak joġbok terġiġ taqbad li fuq. Kollu se. Kwiet fuq ix-xogħol. Xin qala fuq ix-xogħol? Xi m'għandekx tindaħal. X'qed nindaħal? Xem ħażin billi taqsam miegħi. Zammut, dak li tlajd minn flokku fil-kumitat tax-xogħol. Laħaq manager fuqi. U għed jagħmel. Forsi d-dad jista' jgħinna. Għati li ma nistax inkellmek fuq dawn l-affarijiet. Ara missirek xi burtaħ minni. L-inkwiet tiegħi. L-inkwiet tiegħek u tiegħi. Għad-dadi wkoll. Dak li jiġi fuq il-post tax-xogħol u hawn f'darna. F'darna. Dar vojta. Forsi ma tibqax hux. Mhux għalhekk ħabbejtni.
Ronnie, Ronnie, mit-tranquill. Serraħ rasek. jien qtiltu. Tija li miet. Tajċek. Tajċek. U miħom li t-naqtol tarbija ġowa fija. Taftlu l-istering min idu. Telef il-kontroll. Xtaqtu. Rittu jitlef il-kontroll. Ittamajt li bekk. Stajt neħles. Mxkien li kont għadin ġwal. Tamajt li t-mut. X'mistħija dun sar. Miskina kiku mietet. Miskina dolti. Kem kbit meta tilfet id-darbija taħħa. U jien jirrid t-neħja. Min irrid it-tfal u jitlifu. U min ma jridhomx u jibqa' bihom. Mux la kemm taqbad u teqret il-ħajja. Ma kemm sejdu imsiefer. Ma qallekx meta ġejn lura. Lili ma qalli xej. Lilek qalulek li sifer fuq xogħol? Hekk qaluli, imma ma qalulix meta ġejn lura. Tibsax. Għamel kolaġġ. Kieku taf kif ġbajt malu għam ġew. Dik nalik sirtejti. Għajt ma ħadxruħ. Il-bambin jgħinek tibsax. Kif jiġi lura? Ngħidlu biex joħroġni minn hawn. Jena nerġa' niġi narak. Konfondix. Għajlu biex joħroġni minn hawn. Trid? Għamel kolaġġ. Għajlu. Rani. Intu bissek tiġi xi darba l-Belġu. Le, ma nistax. No, għad tgħidek. Veru, ma nistax. Inti kif taf titkellem daqshekk tajjeb bil-Malti? Kien hissi li hawn katr 4 snin. Jiena ġejt hawn wara li mitiet mara. Kienet Taljana. Qed indejjek? Le. Iva, allora, xtaqt ħafna li għad ħdejk, imma taf int. Bata xejn? Le, għat ma ħareġ mill-koma. Miskin. Cynthia, taf? Forsi lejla nċempilla. Malli niġi lura, inċempli la jien Salf. Malli niġi lura. Nirringrazzjak, għax Naf, Salf. Salf, għajli. itlob għalija wkoll. Ser inħallik, Salf. Saħħa. Saħħa. Jien ma nixtiex nitlaq. Imma li kontra jalaq li dal-waqt. Ma tkunx tista' terġa' tiġi lura. Jien kont qed naħseb li mmur lura l-Belġju. Missa mħabba xi ħadd ser ikolli nerġa' niġi lura Malta. Daqshekk importanti dan xi ħadd dik. Ma tafx? Klod qed tiġbidli saqajja. Ma nistax għax kieku weġek. Imma veru, ser ikolli niġi lura Malta bien sûr. Mħabba fik. Minix nemmek Klod. Uża tandej, issa tara. Anzi, għax ma tiġix inti l-Belġju. Xar. Bdet xarejn. Rose. Senjura. Skużani ta' Andrej, kun għedin nitkellmu. Da' min tagħmlok. Danu. Kemm nirringrazzjak, kemm tkellmet fuqek Rose. Qed tobdik tabib. Bien sûr, da żgur.
Allora inti mhux Malti u? Ma, tistaqsix affarijiet personali li bredem li bil-kem tafu. Allora meta se toħroġ Rose minna, jena ħnibqa' nafulek ta' ma tiġix sa. Ma, żejjed. Vek, tellaħom li fuq il-bejt jekk jogħġbok. Issa ħireġ. Tellaħom kif tista' u tinsix tagħtihom lilhom. X'int tagħmel, Johnny? Għadda ħirġa Rose mill-isptar, sammurru għalija. Proset. Sili li għalija. Mela le? Lalla wasanna, ejja. Is-silżel bil-mod Rose, ta' Bil-mod, Rose, bil-mod. Johnny, twist xejn, twist xejn. Kif tħossok? Issa ħriġt mill-isptar. Tajba, grazzi. Sir tajba ħafna. Issa jew għandna ta' Dorothy, jew konna se noħorġu. fikra te magħna. U l-għan iftlu xorta, Ġirien. Għanajnek, Josie, għax jien nirrispettat, ta' Il-bib, baxxilu. Baxxilu. Aw ħadd Mu niftaħ jien? Dan xkien, mami. Idħol dad. Kif ħriġna mid-dar il-papa għatlu, imxi morru San Dorothy. Fej taf kif id-dejjat. Nies daħlin u ħerġin, il-papa jdur mad-dar. Mhux hekk irid isir. Biex taqgħod illum dejja ħażin il-ġurnata. Skont nemmen li hawn nies daqshekk ignoranti hawn Malta. Sibna l-bib mċappas biż-żeba. xem? Kolla sewvik. Imlewla l-faċċata biż-żeba. Ma nistax immaġna minn għamilha. Dejjem qatt attent jiena ma nifindi l-ħadd. Nannek, jista' jkolli ma naqblux f'ħafna affarijiet jiena u inti, ma li inti ġentlhom m'għandix li ċken dubju. Fid-dinja laqas tkun tobsor minn huma l-edewwa. Mal-fanatiċi jieħi kulħadd. Jiena tallimt ħafna u naqqast ħafna mill-entużjażmu ta' dari. L-aktar issa. Fuq kollox jekk ma kienx xi ħabib li jimlilna l-faċċata. Rerju sħanu ma dak l-aktar już vojta. Viktoria f'xi ġifieri. Dak naf xi ġifieri. Jien rasi mimlija biex ngħin il-ħaddiema u spiċċajt barra mill-kumitat tax-xogħol. Issa iktar naqla fuq rasi. Ma ttilix. Inti kompli rranġa d-dar. Nagħmellek drink? Le, grazzi. Jiena nista' ngħinek. Le ma naħsibx. Issa tallimt ħafna. U kont qed ngħid kemm kont ċuġ li qatt nargumenta fin-nofs. Issa l-abjad sirt ngħidlu abjad u l-iswed ngħidlu iswed. Hekk, ġovija nħoss. Il-fema tiegħi rrid nibqa' nżomma. Issa rrid inbiddel il-mod kif naħdem għax da fuq kollox ħati. Inkwiet biss. Bħaddadi ruħi, ħadem tantu stinka biex issa ħareġlu s-segretarju fuq il-lokalità u fuq kollox imlewna l-faċċata biż-żeba. Jien tista' tgħid, kont minn tal-ewwel li bdejt nagħti semi fil-każin biex imbagħad beda jidher ħadd ieħor minn qatt m'għamel xejn. Mhux hekk biss, daqsxejn ma qlajtix ukoll jien għax-xirju sħan it-Tam Browni li kont qiegħed indur għax kont qed ngħid li bl-argumenti biss iridu nerbħu mhux bil-ġlied. Nuqqas ta' tolleranza, m'hemmx kelma oħra. Jidher li qed nitalmu naqblu f'ħafna affarijiet. Għalkemm hemm ħafna affarijiet li qatt ma nistgħu naqblu fuqhom.
Kara saqli għamal bieta. Ma s-swieħek għal-ġewa. Nibdew. Ili biex ngħidlek. Grazzi. Grazzi. Mhux. Għalxiex. Grazzi li dikinhar kellimt il-papa kif kellimtu. U mhux għax ma tlix li għandek l-inkwiet fuq ix-xogħol. X'inkwit għandek bek? Xie, merijiet fuq ix-xogħol. Billi tgħidli x'fiha. Ma neħdu xejn. Sewa qalet dadi, jekk se ġib it-telefon ifisser li sar niqpaw hawn. Ras ħelwa, ma qibsa. Dal-għadu. Nara li ma kontx xogħol xogħol zammut is-soltu. Le, niġġilduha. Ma nċedux. Ninadu. Dal-waġej. Se jkolli noħroġ. Ħammar nbiddel. Bil-mod, għax din id-dotta ta' Rita. Ħanejnek, Paul. Zom, ħanejnek, Paul. Għajan Johnny Hill. ħanejnek, Paul. ħanejnek. Jak trittajni ġib dawk il-kaxxi. Ħsibek. Johnny! Tabib! Ġiet tabib! Rus? Dak il-tabib minnu? Tabib Belġan. Għet jieħu interess fros. Umma qalet li għet jiġi għara ta' spissu għet jieħu interess personali fil-kas tagħha. Naħseb jien. Kull meta jkollu minuta liberu. Għaw s-sibu jiġi għarata. Sawa jagħmel. U insomma jena naħseb illi għal-kemm hemm differenza tal-età bejnietom naħseb l-interess huwa aktar minn 15. Rispett u karità fl-istess ħin, Paul. U hija ġus naħseb jien rispett u karità hemm bejnietom. Khudli toqgħod. Nizzeq, pa. Mbagħad nixtri 4 seratizzi u nagħmel arblu ikbar u itwal fuq il-bejt, u il-ma tagħmel li bandira ikbar kbira u noqgħod nara it-tir fir-riħ, Johnny, ejja x'għandi bżonnok ruħi. Is-sama. Ejba, issa. Of x'dwejja. Meta tajduli nagħmlilkom it-te. Għettina xi ħaġa. Laqas biss ridet temmen li se jkun hemm xi ħadd jħodni bli għandi. Allura, issa kollox sew? Jonqos biss nagħtiha l-aħbar l-oħra. Il-prezz li se jkolli nħallas biex ibni jkollu missier. Bien sûr, jiena mill-ewwel lek li jekk niżżewġu ikollna nsifru Ros. Kontrat dal-waqt jalaq li u rrit jew marrix ikolli mmur lejn pajjiżi. Se ninkweta, ma m'hemmx tagħmel. Claude ma ridekx taħseb li se niżżewġek biex nużak. Jiena kemm inna nafu xulxin skoprejt li hemm xi ħaġa komuni bejnietna. Fejn naf l-iżventura ixini, Claude. Jien lesta li niġi miegħek. Deffisir, għajti tal-axħar nafsi. Għalli għalli. Ma tistax taqbad dik? Ma tistax tieħu Paw. Naħseb li ma xi sparking plug, is-soltu dejjem ikolli xi tnej fuq ir-rieħ u maġġel għax batu għalija biex nidħol ix-xogħol malaj. Għazliku, tintik tiegħi. M'għandix bżonn karozza kont sejjer ma' missieri. Tiegħek ma jaqblux Paw. Ma naħsibx. Minuta waħda. Ġuba, ma l-sparking plug, jarta nġabilux. U għajja, inti tifhem.
Vik, ma tistax taqbadlek? Għandi ebba sparkle plugs ġodda. Edin fil-van. Trid tippruvaw? Kolla sew. Nipruvaw. Zaħli nara Vik. Zawni daqxin dampa. Vik, idħol fil-karozza xin ngħidlek startja. Għalli fil-jiva. Dak, lesti. Bil-mod. Bil-mod Vik. Prova startja. Grazzi. Mbagħad nerġa' ngħaddihom lok lura. Demem xalfej. Għandek taħdem dak, Vik. Mu. Morru ħanaħseb, għaxa rrid imbakkar, rrid imbur l-airport nippikja l-mara u l-lora, taf li ġej mill-Urdu. Iva ġara faw, għalfej ġibnew. Ma stajx tajdli l-airport li kellek tajdli. Għadu l-ħin għall-airport. Dun salf, rittek tiġi għaw. Għax ma xtaqċi kellemtek l-airport mħabba ħafna nies u xtaqt kelmek ras imbras. Kif kolla sew, issa għedu weħedna għajdu. Għax jien kont. Jien kont li ktib dik l-ittra anonima. Jien. U għadha ma sifx paċi. Ma sifx kwiet f'qalbi. Dak l-inkwiet kollu l-unika penitenza li ħadd kienet forsi dik it-tixrib il-ma. Naħseb li jaħfirli. Mux aħjar immorru għax wasal biex jinżel l-aeroplan. Imxi Pawl. Allura, għall-inqas ħadd gost. Ħassejtni ħin ja Pawl, u fl-istessin ħassejt ċertu sodisfazzjon li stajt inkun taġin tal-ħaddieħor. Ġaj battek l-urt jien mal-ora. Kif baqgħet miskina? Issa donna qiegħda taqta' qalba. Jew kellha biex ma ddejjaqx lil ħaddieħor l-aktar lil hu għadu nsalf. Però tiskanta meta konna fil-grotta fuq uċċader dik bħal ċertu serħan. Aċċettat kollox u kien il-ħin kollu bitbissima. Triq waħda baqala. Triq waħda baqala miskina. Mhux għalija biss il-ħajja triq waħda. Għalina wkoll Pawl. Xejn hawn istrieħ sarf sakemm iġġor għaddar il-ġdida. L-arrettek minix sa niksellek qalbek. Ma niflaħx għal-aktar taħbit. Il-vjaġġ għall-Lurd kidni wisq. Basketa magħna fara. Iva, għalli issa wassalu lajn. Hawnhekk kien kun aħjar sarf, mhux aħjar milli noqgħod magħluq għad-dara. Dorothy ta' Viktor kienet tieħu ħsiebek. Iva, naf. Imma jien se nibqa' għomri kollu niddependi fuq Dorothy għajt. Sa nħallik jien waħd. Is li tagħmel kuraġġ. Tħallini x'moħħni fik sarf. Is li tiekol. Il-lejla narġa' niġi narak. Saħħa sarf.
Dajx kien? Sirklat, ċibt l-loħti l-ora. Xaġa ta' malajr? Issa ila ġejja snin. Issa waslet fl-axħar. Dispjaċini. Tabel ta' birruħa li ma tafx biex ma tkidnix. Mara kuraġuż għandha qalba kbira ħafna ħafna. Ħallejtek lot. Iva poġġu ftit bil-qeda. Grazzi Dorothy, ma ġejna nixbru l-aħħar biex tgħidli kien għad baqalna għax issa l-bambin bissjaf meta nerġgħu niltaqgħu. Salili ħafna l-Viktor. Għajdu l-Viktor tal li Pawlu sella li ħafna u taf inti, ovvjament, saħossu fin-nuqqas tagħhom. Għandu ftit biex jasal. Kemm ninsab ferħana. Il-ħafna nċempel li mama u ma nistax naqbada. U lilu tinlestilu ikla speċjali. Jaqgħu. Rit, din il-ħaġa xtaqt ngħidha l-ewwel il-Viktor. Ma billi Alla jaf ma t-nerġaw niltaqaw. Se ngħidilkom issa. Kam qed nieħu kos kemm intni ferħana. Il-bambini seddaqilek u kollox jispiċċa buċċilġi. Grazzi. Se mmorru u prosit tassew, bambini kompli. Grazzi Paolo. Ikonna morru għax tawlu lill-Anna, għandna xi kaxxi oħra xin ġorru s-soltu sal-aħħar. Ħallejnik, qod attenta u ħossib. Iva ħanwassalkom sa. Le, Dmigrek ċempel lil-mama. Grazzi. Ara kem se jifraħ Viktor ma tisma' bl-ħamma. Naturalment. Għanna ma jkun għadna u ma teħġiġa. Ara minnaw! Iva għaddu għajjen! Għanna ġinna nselmulek tal-aħħar għanna, għax issa l-bambin missja. Iva se tqodu għan barra t-għunu Rose! Johnny! Aurita! Paolo! Iva l-lum, kif mhumiex id-dar? Hello, Folds? Iċċekkja l-numru 233174 jekk jogħġbok jekk jogħġbih Sara. Le mhux bih Sara. Dorothy! Viktor? Fejn? Bżonn inċempel. Ġarfik. Ġej sospis. U t-torti għaj. Iva, ma jimportax. Jimporta sa nispiċċa bla xogħol. Iva x'ġara? Manuel Samut irnexxielu. Wara rnexxielu jqaċċatni mill-kumitat tax-xogħol. Issa milli din. Waqqaf l-allowances tal-grupp tagħna u ħriġna l-kol minn fuq ix-xogħol. Ma rid ngħidlek xejn il-bieraħ. Imma ddeċidejna li nistrajkjaw u nisfidaw il-management. U ħriġna l-10 kemm aħna. Naf, ma kellix permess tal-union. U issa ġejna sospiżi definittivament. Għasal issa. Dorothy, se nagħmel. Ma ġara xejn. Ma ġara xejn se nispiċċa bla xogħol u b'nofs paga u b'manager li ddeċida li jirrofinani. Viktor, ħriġt ila. Taf xi fisser di? Din pedina ħażina għalija u kollu torti għaj. Ksirt ir-regoli u ħriġt in-nies bla permess minn fuq ix-xogħol u l-ħmerija għaj. Lill-management għandu raġun. Jiena rrofinat. Sħabi mhux se jafdawni iktar. U qatt ma nkun nista' nieħu promotion aktar. ħriġt tqila. Rrid nifraħ biġina tiegħi. Iżda ma nistax. Le. Tista. Ma kemm kont ġuġ. Kif itaqbulek moħħok biex ma jwaqfuhomx. Ma festa minn għal-nar miex festa. Miex, dak li rjusħani għajdu hekk.
turisti jfittxuhom il-festin, ma? Ma taqbunna moħħna. Mara tqila ma jagħmlu lix tajjeb binti dal-ħafna bombi. Emmu, reġa', sa ma jifqux, Ma jekk għandek f'moħħok li toqgħodx tinkwita. Sa ma tlifx kollox dik nhar tal-ħabta mhux se nitlef kollox f'murtal. Semmilek xi ħaġa dwar id-data taż-żwieġ. Malajr kemm jista' jkun. Sewwa binti, sewwa. Ma tantx tajt sewwa wis meta tkun taf il-qampina l-oħra. Kif? Se jkollna nsifru ma. Dal-waqt jalaqlu l-kuntratt. Se jkolli nsifar ma dak li se jsir missier it-tarbija. Tibżax ma. Qatt naraw żminijiet aħjar. Milli jidher ma tantx ġab risq wis dan il-post li residenti tiegħu. Oħdu nsalf miskina. Doriti meta tilfet l-ewwel tarbija tagħha. Jien ma tibżax. Qatt naraw żminijiet aħjar. Żbaljajt, batejt u nittama' għall-aħjar ma. Iva binti. All-aħjar. All-aħjar. Ma din id-dar kollha għalfej. Ma nafx jekk għandix nirringrazzjak. Taġix. Ta' dan kollu. Vektor, din id-dar hija tiegħek. Efemni bil-mol. Din id-dar tista' tikkrea u l-flus iżomm moment u ma għandek xi għalfejn toqgħod tikkonfondi għax sospiż. Qed tifhimni. Dak l-appej kont isnirgaġġa magħluqa bla ma nista' ntir. Imma hawnhekk dan wisa kollu nista' nieħu n-nifs aħjar. Imma xorta waħda ma nistax intir. Qalbi kienet marbuta max-xogħol tiegħi. Naf li żbaljajt. U qatt ma nista' nimxi l qudiem aktar. Għaw tiegħek Vik. U anke l-fabrika. Jekk trid inti tista' tkun tiegħek ukoll. Dejjem immaġinajt li ħadd impoġġu bil-qiegħda jiena u intu nitkellmu bil-kwiet. U hekk se nagħmlu. Għaw tiegħek. Tiegħek. Ta' martek, ta' tarbija, li jekk Alla jrid, għad trid ferrakom. Inqas Vik. Għandek raġun inqas ħafna li ma mhux nara l-isptar. Inqas ħafna. Inqas bil-kbir għax ma konx niġi narak. Imma t-tort ma kienx tiegħi biss. Sejjew ukoll. Għandu parti mit-tort, anzi kollu kemm hu t-tort tiegħu. Għaliex qatt mattuli dan il-kliem? Għax ommu Calleja fila. Dejjem kienet iżomm miegħu għalhekk. Miegħi qatt ma kienet iżomm miegħi. Issa tajdi dan il-kliem. Ma kienx tħallini. Ma kienx tħallini niġi narak. Aħna maħniex nies illi neqogħdu nitilgħu l-qorti. Sfortunatament kelli immur naħdem miegħu. U kien irid jgħix bl-akkarija minn fuq dak ma fuq liħor ma jien kont nħobbu x-xogħol Vik. Taraħaw ġew, Dan kollu frott l-araq ta' ġbini Vik. Wara x-xogħol kont nibnieh ġebla fuq ġebla. Bad meta ndbaħt. Meta ndbaħt illi il-flus kienu sejrin anzi juk irvellajt. Qed tifhimni? Irvellajt. Għaliex ma tlaqx minn miegħu? Ma stajtx. Irvellajt. Ommok għamlet għalija. Il-fajt idejja fuqha. Battejtu Vik. Għax kien batni ġimgħatejn l-isptar. Inti kont għadek żgħir, ma konx tifhem ir-raġuni Vik. Spiċċajtejx ma' mara oħra. Kellek raġuni u skuża tajba. Kont għadni fl-aqwa tiegħi Vik.
Mhux ta' min. Mhux ta' min wieħed jaqbad jikkondanna hekk, eh? U fuq insistenza tal-kappillan mal-kunsill kollu, mas-sur Kembri, u mas-sur Reno u mal-kunsilliri kollegi tiegħi mal-aktar miegħi bħala sindku ta' Ħal-Mirżuq, il-koll naqblu li wasal iż-żmien illi Johnny se jkollu jħallina ħalli jmur jgħix fejn kien joqgħod qabel. Iżda aħna nibqgħu rikonoxxenti lejh għal ħidma li huwa wettaq brisq il-festa. Għaliex bis-saħħa ta' Johnny din is-sena l-festa kienet isbaħ minn dawk kollha li ġew qabilha. Għaliex Johnny tagħna kull ma kellu. Imma aħna rridu niftakruha din il-ħidma li Johnny tagħna. U nixtieq ukoll li hu jibqa' jiftakar fina. Għal daqstan Johnny, fisem dawk kollha li jieħdu ħsieb l-armar tal-festa jiena se nippreżentalek dan l-arblu bil-pinnur b'kollox kif inti dejjem xtaqtu. Ħalli dan tkun tista' twaħħlu fuq il-bejt tad-dar il-ġdida tiegħek. Ħaġa waħda nirrekmandalek Johnny, illi meta tiġi biex iddendel il-bandiera ma tantx tixxabbat il-barra. Jena ma nafx għalfej qed tinkwitu daqshekk. Wara kollox ħadd sejbu bil-ġob taf. Inti se tiġi taħdem miegħek. Hekk jew hekk jien issa mużar biex nirtira. U bħalma taf inti jiena m'għandi l-ħadd lil-Dorsi u lilek. Ma jiena ma nifhem xejn fix-xogħol tiegħek, jien ma knibis naf. U dak titgħallem. Inti bidem intelligenti u malaj titgħallem. Mbagħad jekk tagħmel xi żball ma tkunx waqt id-dinja. Żball akbar milli għamilt minn is-sena meżgur. Nella dak tgħidux. Jiena wkoll għamilt ħafna żballi, anki issa fl-età tiegħi. Bik, din l-offerta mhix karità. Int qalbek tajba. Llum niskanta kif qatt ma stajna naqblu jiena wit. Jaqgħu qed inħoss xi ftit tas-sarkażmu fi kliemek. Le, qed inkun sinċir. L-offerta li qed tagħmilli mhux ta' min ma jikkunsidraħix. Biss, tittuħu ħsiebi. Papa? Ma issa se jkollna ħallikom. Għandek jumejn biex tiddeċidi. Jumej? Missieri ta' nixar. Irrid ngħinek biex tiddeċidi malajr. Kibatu għalija. Jiena il-vapur inħobb. Qalbi hemm. Ikollok tażel int. Jew tiġi miegħi u l-business tiegħi jkun tiegħek, jew ma missierek, jew kellha tibqa' fejn int. Basta tkunu kuntenti kemm int u kemm Dorothy. X'inti tħares? Lejk dawk iż-żewġ sifrifet? Isom jienu wintux. Differenza u li l-farfetta għandu l-ġwiena jista' jtir u jista' jmur fejn irid. Int ukoll tista' tagħmel li trid. Dak li tagħmel u tażel int, nażlu jien. U jiena nażel Alla ħjar għalik. Għalikom it-tnejn. U nimmirħu bħal frifet.
għal-ħalmer sol. Nada ma nkunx nista' nitbaxxa aktar b'dan il-ġmien naturali. Din il-ħemda. Ross, dan il-post li veru jsaħħarni. Claude, għajt issew. X'inhi r-raġuni vera li tfajt għajnejk fuq? Memmitnix, mhux ġatlek. Irrid inkun naf, Claude. Ross, hemm raġuni oħra veru. Ross, inti tfakkarni f'mar oħra. Mara li jiena kont żewġt. Issa mietet Ross. Bat hemm raġuni oħra veru. Jiena qatt ma jista' jkolli dak li nixtieq qed tifhem. Ġesu doktor. Minn minkejja dan kollu jiena ma nista' nagħmel xejn. Jiena nixtieq li jkolli familja bl-ulied. Ma nistax nimla dan il-vojt. Naħseb li inti Ross, naf żgur li inti timliju li dan il-vojt. Ħalli fidejja. Claude, inwedek li għada fi triqtna lejn il-Belġju, noqgħod naħseb fuq dak li għat li jint. Grazzi. Grazzi Ross. Deep